nifsek, all right? Umbat ngħaddu għal kif ġietek l-idea. All right. Umbat immexxu
Merħba, jien Tony Aquilina, responsabbli mill-kullana ta' traduzzjonijiet tal-Dar tal-Pubblikazzjoni Faraxa u illum għandi ma' ġembi l-Sinjorina Melrose Mifsud illi tatna traduzzjoni ta' djarju ta' Anne Frank. L-aħħar traduzzjoni f'din il-kullana. Nibda billi nistaqsik xi ħaġa dwarek. X'tgħidilna dwarek? Nsellimlek Leonis u nirringrazzjak ta' din l-opportunità. Jiena Melrose Mifsud, illum pensjonanta, imma qattajt ħajti fil-kamp edukattiv. Bdejt bħala teacher, nallem l-Ingliż, l-sekondarja, u mbagħad bqajt għaddejja sena wara l-oħra sakemm spiċċajt direttur għall-servizzi għall-istudent u r-relazzjonijiet internazzjonali. Mbagħad fl-2006 irtirajt. U wara sentej ddeċidejt illi nerġa' mmur l-università u nidħol fil-kors ta' traduzzjoni. Naf. Kif ġietek l-idea li taqleb id-djarju ta' Anne Frank? L-istorja tmur lura daqsxejn għaliex fil-61 jiena kien għadni Form 4 u oħti kbira kienet qed tistudja Oxford u batit li l-ktieb ta' Anne Frank. Jiena dak iż-żmien rajtu u għarrabtu. Ma nistax ngħid li għamel xi impressjoni kbira fuqi bħala tifla. Però sentej wara li rtirajt u skont kien għadni kif spiċċajt il-kors ta' traduzzjoni, darba minnhom kont il-Belt u nara avviż li ħajkun hemm eżibizzjoni fuq Anne Frank Kastilja. Tqajt miegħha kemm jekk tiftakar? Inti tqajt miegħha iva. U tħalt u kien hemm roknak tiftakar. Kopji tad-djarju b'lingwi differenti u jiena sintendi kien għadni kif spiċċajt il-kors mill-ewwel mort infittex it-traduzzjoni Maltija. U qalu li m'għandniex, qatt ma jistax ikun jien. U mort l-università u bdejt infittex. Però kulħadd beda jgħidli l-istess ħaġa, m'hawnx. U jiena qabadt ir-rotta għad-dar u għadt la m'għamilha ħadd se nagħmilha jien. U bdejt minn hemm. Semmejt l-2011, għadda ftit ta' żmien mhux ħażin. Disa' snin. Ir-raġuni ma nassumix kienet għax dom daqshekk taqliba. Le. Hemm fatturi oħrajn, mhux veru? Hemm fatturi oħrajn. L-ikbar fattur kien li żammni fil-bidu illi il-pubblikaturi beżaw mill-prezz tal-copyright, kien jibes. U allura jiena kelli nieqaf għal ċertu żmien u sadattant għamilt affarijiet oħra, ħriġt ktieb ieħor fil-fatt tat-traduzzjoni. Imma mbagħad kien hemm barra dak kien hemm serje sħiħa ta' intoppi u kull darba kienu iwaqfuni. Allura bekk issa meta nħares lura għaddew 9 snin, ngħid kif jista' jkun għadda da żmien kollu, ma insomma fl-aħħar wasalna. Li sibt l-sfidi wkoll ta' traduzzjoni nnifisha. Li mhumiex ftit, kull traduttur jaf xi ġifieri. Ħafna. Kif iffaċċjajthom dawn l-isfidi jew uħud mill-isfidi illi iltqajt magħhom? Ara bħal kull traduttur kważi f'kull linja issib xi ħaġa li diffiċli, li hemm problema jew sfida. Huwa faċli ħafna illi taqbad id-dizzjonarju jew glossarju jew teżawru u tfittex, imma dak mhux biżżejjed. Għaliex inti tintaqa' ma' kull kwalità ta' sfida, hawn m'għandniex ħin nidħlu fil-dettall, però nista' ngħidlek li kien hemm sfidi tas-sinonimi, sfidi tal-reġistru lingwistiku, sfidi biex naċċerta ruħi jekk kienx hemm żbalji. Ta' ħafna kwalitajiet ta' sfidi. Ħalli intik eżempju, nitkellmu fuq is-sinonimi, pereżempju. Ħafna drabi jiġri li meta traduttur qed jaħdem mill-lingwa tas-sors għal-lingwa tal-mira,
isib illi f'lingwa minnhom hemm pereżempju kelma waħda. U f'lingwa l-oħra jew m'hemm xejn, jew ikun hemm iżjed minn kelma waħda. Issa kulħadd mill-ewwel jikkonkludi jekk qed titraduċi mill-Ingliż għal Malti, l-Ingliż hija lingwa vasta, hemm sal-sinonimi u fil-Malti ma nsibux. Però ironikament dan jiġri kontinwament. Imma ironikament ġieli jkunu bil-maqlub. Ġieli fl-Ingliż issib kelma waħda u fil-Malti issib iżjed minn waħda. Ħa nagħtik l-eżempju tal-kelma day, D-A-Y bl-Ingliż. Għal dak il-kunċett dik biss għandhom l-Ingliżi. Aħna għandna tnejn. Waħda mis-Semitiku, jum, u waħda mill-Romanz, ġurnata. Issa, meta inti għandek tnej, kif se taqbad tiddeċiedi? Aw min jgħid dejjem immorru għas-Semitiku għax aħna Maltin, imma l-lingwa ma taħdimx hekk. Allura trid tiġġudika kull kelma fil-kuntest li tingħat u per se ma tistax tajt mela ħanieħu di deċiżjoni għal kliem kollu li nintaqa' miegħu ta' dat-tip. Ħanni nieħdu eżempju. Hemm minnhom Anne tajt and a new day dawns in the annex. Issa, li ħanaqbad nażel il-ġurnata jew il-jum. Meta taqra sew tirrealizza li Anne qed tajt qed tuża wkoll ċertu ton u aħna nafu ma tistax toqgħod fuq it-tifsira biss, it-ton irid jidħol għax il-tonu fala mużika. Issa meta tajt and a new day dawns in the annex. Jien qed nisma' eku tat-trans attwalità mal-Ġenesi. Mela jekk jiena mmur għal-lingwa romanza, qed inneħħi ħafna minn dak l-effett. L-effett, hekk ngħid u ġurnata oħra tibda aħjar tajt u jum ġdid jisbaħ fl-alloġġ. U inti titqgħod kull darba tiżen u taħsar kważi kull kelma. Jekk nibqa' nsaqsik fuq id-deċiżjonijiet li trid tieħu ma nifqux. U hemm ħafna affarijiet oħra li xtaqtek tidħol fuqhom. Pereżempju, xi ħaġa li ħafna qarrejja jgħidulek u dak ma qrajtux bl-Ingliż diġà għax għandi naqrah bil-Malti. Sa tant jinsew illi fil-fatt il-ktieb inkiteb bl-Olandiż. X'inhi t-tweġiba tiegħek għal min jirraġuna b'dan il-mod? Jiena ngħid kwalunkwe pajjiż għandu patrimonju letterarju li ma jikkonsistix biss fil-kodba li jinkitbu minn nies ta' dak il-pajjiż bl-ilsien ta' dak il-pajjiż huwa ħafnusa u fih niġbru wkoll il-kodba kollha li anki nies ta' dak il-pajjiż jiktbu bil-sna oħra. Allura ma tistax tgħid la ħafna nies qrawh bl-Ingliż, mela m'għandniex għalfejn naqlbu għal-Malti, għax meta int qed taqilbu għal-Malti, jista' jkun dal-ktieb, jista' jkun kwalunkwe ktieb, qed narrikkixxu il-patrimonju tagħna u għandna bżonn narrikkixxu. Ngħidlek ħaġa oħra wkoll. Mhux vera li kulħadd jaqra bl-Ingliż. Hawn nies li ma jħossuhomx komdi jaqraw bl-Ingliż. U hawn nies oħrajn li jafu ħafna lingwi imma jħobbu jaqraw bil-Malti wkoll. Allura f'dawk irridu naħsbu. Però forsi l-iktar kategorija importanti li nara jien huwa l-istudenti. L-istudenti għandhom bżonn isibu x'jaqraw. Aħna ngħidulhom aqraw bil-Malti. Illum l-istudenti tagħna fortunati, għax għandhom għażla kbira mhux ħażin bil-Malti, meta kont tifla jien ma kien hawn kważi xejn bil-Malti. Imma ma jfissirx li rridu ngħidu u iva biżejjed. Irridu nkomplu nikkontribwixxu għal dal-patrimonju ħalli il-poplu u l-letteratura tiegħu anki bil-snoħra ikomplu jiżdiedu. Nixtieq
insaqsik mistoqsija għaliex il-ktib qiegħed hemmhekk u jekk kien huwa anka nuru daqsxejn xfieħ, ovvjament ma fihax biss id-djarju, it-traduzzjoni ta' djarju. L-allima f'Mary Rose ġalita żgur illi tagħmel minnu xi ħaġa li jista' dak li jkun jitgħallem iżjed. U fuq di xtaqtek tgħid li xi ħaġa x'għamilt sensiela ta' noti interessanti immens. Mela, inti għandek raġun. Il-ktieb ma fihx dak li hemm biss f'Mesoti. Ta' Mesoti hija hemm. Mesoti biex aħna nispjegaw hija il-bridge language. Il-bridge language, mela, biex inti diġà indikajt illi il-ktieb miktub bl-Olandiż mhux bl-Ingliż. Anne kienet Ġermaniża, kellha taħrab mill-Ġermanja meta bdiet il-persekuzzjoni u l-antisemitiżmu ħraġ u marru l-Olanda u hemmhekk talmet xorbitu anzi għax marret tifla żgħira batuha l-iskola u allura it-tfal minn tfal oħra jixorbu. U xorbot l-Olandiż. U bdiet u wiket ħobba lill-Olanda u kienet tixtieq issir ċittadina tagħha. Allura kien fl-interess tagħha wkoll kellha motivazzjoni biex titgħallmu l-Olandiż. U kitbet l-Olandiż. Meta jiena ġejt biex nittraduċi, ovvjament jien bl-Olandiż ma nafx. Imma nirringrazzja l-Alla kien hemm traduttriċi famuża, traduttriċi Ingliża li toqgħod l-Olanda u li allura tippossedih l-Olandiż. Li hija premjata. Li hija premjata, pluripremjata. Ekku. Premjata ħafna drabi u jiena qabel ma biex inkun moħi mistrieħ, qabel ma bdejt it-traduzzjoni ktibt l-Olanda. Anzi, sorry, ktibt l-Iżvizzera għaliex l-Iżvizzera fejn hemm il-fondazzjoni tal-Anne Frank wirtet il-copyright. Allura ċekkjajt magħhom, għattilhom isma' orrajt għalikom jekk jiena naqleb għal Malti il-traduzzjoni mhux l-oriġinal peress li jiena ma nafux l-oriġinal, qalu li skonta min. U meta għattilhom qalu li għax aħna ma nagħtux il-barka tagħna lil kwalunkwe lingwa. U meta għattilhom Mesoti qalu li m'għandna problema ta' xejn, hija traduttriċi tajba. U allura bdejt nittraduċi mill-Ingliż. Dak li jgħidulu bridge language, u vera. Illi il-ktib ta' din traduttriċi famuża, Mesoti, serva ta' pont bħalma jekk jiena rrid naqra awturi Russi kbar, ma nafx bir-Russu ċertament fuq l-aħjar tradutturi War and Peace bl-Ingliż qed intilek. Kemm hawn Maltin li jafu bir-Russu tant tajjeb li jaqraw pereżempju l-Dostojevski. Però osservajt li anke f'każ minnhom partikolari fejn Mesoti stess deret mhux konvinċenti, inti għamilt riċerka. Iva. U mort sas-sors Olandiż biex tkun tista' tkun iktar preċiża d-darba minn Mesoti innifisha x'tgħidilna. Fil-fatt, f'ċertu pont, meta hemm karattru, ngħidu hekk, dawna wara li marru jinħbew ta' Frank, stiednu nies oħrajn biex imorru jinħbew magħhom biex jħarbu min-Nazi. U wieħed minnhom, fil-fatt l-aħħar wieħed, it-tmien wieħed li daħlu magħhom, kien dentist Fritz Peffer, illi Anne Frank tatih l-isem ta' Dussel, li jisfisser Baħnan. Għax il-ħin kollu twaqgħu għaċċajt, ma konux jaqblu xejn. U dinna dejjem kwalunkwe ħaġa li tajt fuqu isa biex twaqqgħu. U jien minnhom tajt li daħal fil-kamra għati xammem, sfortunatament inserta kien bżar, u daħal kif hemm fil-ktieb barja ta' propriety, tuża l-kelma issa propriety nassoċjawha ma' galbu. Galbu, ekku. Il-mod xieraq kif wieħed iġibruh. Il-mod xieraq. Imma il-mod xieraq li ġibruħek huwa totalment kontra dak li Anne Frank tajt fid-djarju kollu. Allura dwaru, dwar dal-povru Dussel.
U jiena di ma jistax ikun li dil-kelma tiġi propriety u għat peress li jien ma nafx bil-Olandiż. Ktibt l-Anne Frank House di darba Amsterdam. Għattilhom il-problema tiegħi u x'qed nissuspetta u jekk ikunux ġentili li jibatuli is-sentenza oriġinali bl-Olandiż u jgħiduli il-kelma xi tfisser eżatt, għattilhom li ma kelma rrid. U fil-fatt is-suspett tiegħi kien tajjeb mhux propriety ridet tgħid, imma proprietorial. Issa, meta ġejt biex għax kien baqa' li nittraduċiha mbagħad, l-ewwel nies x'għamilt kienet daqsxejn diffiċli. Allura rajt traduzzjonijiet b'lingwi oħra biex inkun ċertisma illi qed nifhem sew. U mort lura għal dak il-ktib famuż, il-Critical Edition, li ħareġ l-Istitut Olandiż tad-Dokumentazzjoni tal-Gwerra, fejn hemmhekk naraw il-verżjonijiet kollha ta' N, l-A, B u C, għax hekk huma magħrufin. U ikkonfermajt fl-ewwel edizzjoni li vera N kitbet proprietorial. Allura kif se naqbad nittraduċi? Allura jiena imma orrajt arja ta' proprietarju, kuħadd jifhimha, imma ma ngħidux fil-Malti. U fil-Malti iżjed ngħidu bħal wieħed li qisu kullum kien tiegħu. U ddeċidejt li fuq l-espressjoni. Semmejt anke issa żewġ affarijiet li xtaqt insaqsik fuqhom. Pereżempju, it-tliet verżjonijiet li hemm, x'setgħu jkunu raġunijiet għalihom. Però xtaqtek iddaħħalha wkoll ma xrajt fih dan il-ktieb, ta' x'valur fih dan il-ktieb illi tant inqara minn nies madwar id-dinja. Ħanibdew bit-tliet verżjonijiet, ngħidu xi ħaġa ħafifa. Ara, Anne meta bdiet tikteb, bdiet tiktbu bħala djarju. Imma fil-1944 semat lill-Ministru Bolkenstein, li kien il-Ministru tal-Edukazzjoni Olandiż, però li kien qiegħed fl-eżilju Londra u kien ikellimhom bil-Radio Orangi, imma wkoll il-BBC kienet tagħtihom ħafna spazju. U fl-speech minnhom għallhom Olandiżi l-istorja tal-gwerra ma tinkitibx biss bil-karti tal-gvern. L-istorja tal-gwerra tinkiteb ukoll bl-affarijiet personali li jkollhom in-nies għallhom għalhekk qed nitlobkom terfawhom mekkantkom ittri, djarji, prietki, dawn kollha juru il-ħajja li kienu jgħixu n-nies waqt il-gwerra. Allura x'għamlet Anne li dejjem minn dejjem riedet isir kittieba jew ġurnalista. Marret lura l-ewwel paġna, kienet diġà kitbet fuq 300 paġna, marret lura l-ewwel paġna u bdiet teditja u tikkorreġi għax qalet mela issa dad-djarju tiegħi għandu ċans jiġi ppubblikat. Immi ħasbet li ħadd ippubblikah mhux bħala djarju, bħala storja u tuża d-djarju bħala bażi. Issa, meta ikkorreġiet u ħarġet it-tieni verżjoni, mela l-ewwel waħda ngħidula verżjoni A. Din l-editjata ngħidula verżjoni B. Meta Otto missiera ġie biex jippubblikah, kien hemm ċerti affarijiet li rid iħallihom barra. Derlu li rridu jiġu ċensurati wkoll. Ġew iċċensurati sew minnu u anki fuq parir tal-pubblikatur. Għaliex Anne f'ċertu ħin, ma ninsewx kienet tfajla żgħira qed tikber bejn 13 u 15 kitbitu. Allura beda jkollha ċertu għarfien u kurżità dwar is-sesswalità tagħha, dwar l-anatomija tal-bniedem, u kienet mhux biss tipprova taqra imma anke tikteb fid-djarju. Imma kien meta ħareġ l-ewwel darba dak il-ktieb, kien għadu l-1947 dawn l-affarijiet ma kinux jinkitbu. Ħadd ma kien jitkellem fuqhom, allura il-pubblikaturi qalulu aħjar dak tħallih barra. Ma mbagħad kien hemm ħaġa oħra wkoll li Otto
ma tantx rrid idaħħalha. Naraw, ekku. Anne tikteb ħafna kontra omma. Omma. mhux veru. Għax ma kinux jaraw Għajn majn. għajn majn assolutament. U ovvjament, Otto miskin kien jiġi bej ħaltej. Il-bej il-mara. u Bej tifla. il-mara li jekk ma kienx jħobba kif kienet tifemen, kien jirrispetta. U l-għan kien jħobba ħafna. Allura qal l-aħjar ħaġa ma nitfax dellijiet, inħalli dawk il-kapitoli barra. U dik il-verżjoni, illum insejħu l-verżjoni ċi. Ċi. Ekku. Issa, meta niġu għal-ktib li traduċejtien, li għandu semiħor, l-edizzjoni definitiva, għaliex Miriam Pressler u Otto kienu sabu ċertu, daħlu dan il-imbat wara, daħlu dal-materjal, imbat wara nstabu anki xi 5 paġni oħra u sentejlu insabu xi affarijiet oħra wkoll. Daħlu kollox u llum dik il-verżjoni ngħidula il-verżjoni definitiva. Saj meta saqsejtek dwar il-valur anka kont qed naħseb fuq il-livell letterarju. Xtejt li fuqha? Hemm ħara għaw min jgħid kif jista' jkun tifla daqshekk żgħira tikteb ktieb b'valur letterarju. Però hemm ħafna affarijiet li juru dal-valur. Pereżempju, narawha tiddiskrivi kull kwalità ta' sitwazzjoni, konflitti, komiċità, kollox, ġlied, sew tagħha u sew li kun hemm madwarha. Narawha għandha talent kbir biex tirrifletti u tanalizza. U hekk kienet sinċira u żbukkata, konti kienet tidħol fil-basal minħabba l-żbukkar tagħha. Imma allura tikteb bis-sinċerità u anki mhux biss tesprimi ruħha kif qed ngħidu anki fuq affarijiet li dak iż-żmien ma kinux jingħadu, imma anki meta jkollha torti wara li tanalizza s-sitwazzjoni tajt jiena kelli tort, ma qatt ma kelli ngħidha dik il-kelma jew qatt ma kelli nagħmel hekk. U l-kiti, id-djarju, tiktiblu jew tiktbilha. Tikbilha. Għax djarju maskil imma kiti, fejn tammettih da kollu, fejn. Tammettih u tajdila jien għandi bżonn illi niftaħ qalbi, jien għandi bżonn illi ngħidu dal-affarijiet, għax jien ma ħadd ma nista' nitkellem. Tisix illi ħassita ġo morsa. Aħna għadna kif għaddejna mill-lockdown u għadna qegħdin fil-biċċa xogħol tal-Covid. U kulħadd jiddejja u kulħadd igerger għax marsu sin u da kollu. Sammaġina mhux biss kellha toqgħod imsakkra ġewwa, kellhom jikollhom jitkellmu minn taħt l-irsien għax l-inqas ħoss seta' jfisser mewt. Biss xtaqtek ukoll għax millat letterarju kitbet anka poeżiji. Iva, u hemmhekk naraw kemm versatili. Ekku. Mhux biss tikteb il-proża, imma kultant insibu poeżija. U il-kas li naqraw il-poezija li hemm Il-pjaċir kollu. fil-ktib? Li ma waħda tixtieq taqra. Mhux ta' San Nikola l-aħjar. Namlu ta' San Nikola, però ħangrajt ħaġa żgħira fuq San Nikola. Hemm kienet ġejja minn familja, speċjalment minn naħa ta' missiera, li kienu akkaniti ħafna biex jassimilaw ruhom fis-soċjetà Olandiża iżjed milli joqogħdu jinsistu fuq il-fatt li huma Lut. U allura rridu jaddottaw it-tradizzjonijiet u josservaw il-festi tal-Olanda. Issa fl-Olanda għadu sal-lum, is-6 ta' Diċembru huwa San Nikola u festa popolarissima. Jiftakru f'dan l-isqof tal-antik li tant kien iħobb jagħmel karità mal-fqar. Allura ħarġet it-tradizzjoni illi fil-festa jagħtu rigali żgħar lil xulxin u jpoġġuhom ġo żarbuna. Imma fl-ewwel sena li kienu moħbijin, jiġifieri fit-42, kien tfadlilhom ħafna provvisti għax kull ma kien ilhom moħbija ftit xhur. Però meta ġiet is-sena ta' wara u rridu jiċċelebraw San Nikola wkoll, ma kienx fadal xi jagħtu rigali. U għen ħarġet bil-idea, marret fuq missiera, għantlu isma, niċċelebraw xorta ta'
Għatlu min jaf jkun jikbu poeziji u ntuhom rigali. U di kienet il-poezija li semmejt inti. Naqrajlek bl-Inglis u inti il-verżjoni Maltija? Sewa. Once again, St. Nicholas Day has even come to our hideaway. It won't be quite as fun, I fear, as the happy day we were last year. Then we were hopeful, no reason to doubt that optimism would win the bout. And by the time this year came round, we'd all be free and safe and sound. Still, let's not forget it's St. Nicholas Day, though we've nothing left to give away. We'll have to find something else to do, so everyone, please, look in their shoe. U din it-tradizzjoni ħielsa bil-Malti. San Nikola Reġamana, safdi l-moħba ġijarana, taf ma tkunx il-festa is-suċċess kbir tas-sena l-oħra, meta tant ħadna pjaċir, għax bit-tama qalbna kienet fur, ċerti li l-ottimizmu jirbaħ żgur. U fi żmien sena inkunu l-koll ħielsa, qawwijin u sħiħa wkoll. Illum nar San Nikola ma jimpurtax jekk rigali x'nagħtu ma baqax, żgur xi ħaġa x'nagħmlu nsibu, mela l-aħwa iż-żarbuna morru ġibu. Proset, proset. Kella talent. Jgħat jafas, Merru, sandi ħafna mistoqsijiet oħra. Imma xtaqtek li tgħidli wkoll minħabba kif qed naraw edizzjoni imlaħma sew, illi inti lil min qed timmira bħala udjenza għal djarju nnifsu u n-noti sostanzjali illi fih. Ara, Lejn min qed tindirizza ruħek? jiena l-ewwel nies f'moħħi kelli udjenza Maltija. Defatti fin-noti barra li provajt indaħħal inti għatli it-teacher fija. Eżatt. Barra milli ipprovajt indaħħal l-informazzjoni iżjed ta' fuq kull personaġġ, kull post, kull avveniment li jisema fid-diarju, żidt ukoll informazzjoni fin-noti. U żidthom għajt nsegwi sakemm battu għall-istampat. Sal-aħħar veru, nista' ngħid. Ġifieri għandek dak kollu. Però peress li qed naħseb fil-Maltin, ippruvajt indaħħal ukoll paraguni kull fejn kien relevanti, sintendi. Paraguni ma dak li qed tajtan li qed tgħix fih u dak li kienu qed jgħixu l-Maltin. Pereżempju in-nuqqasijiet, ir-raxin, il-black market, dan l-affarijiet kollha illi jinteressaw il-Maltin, hemm ħafna affarijiet ġifieri. Issa jiena bħala faxxa tas-soċjetà kelli f'moħħi firxa wiesa. Pereżempju, aħna insibu affarijiet żejda li mhumiex f'mesotti u li huma fil-verżjoni tiegħi. Għandek id-daħla mill-professur Oliver Frigieri. Daħla interessanti għax fiha jgħid x'jaħseb hu fuq id-djarju. Imma jagħtina wkoll x'jaħseb hu fuq it-tradizzjoni. Imbagħad hemm ukoll it-nota jinsejjaħtilha nota tat-traduttriċi. Fiha spjegajt il-proċess tat-traduzzjoni li użajt. Mela kull minu interessat li jersaq lejn traduzzjoni nispera li dal-kapitlu ikun ta' għajnuna għalih. Għandna wkoll in-noti supplementari li diġà semmejthom, għandna bibliografija estiża. Issa dil-bibliografija. Li turi r-riċerka. Li turi r-riċerka, però ma milx kollox għaliex kieku ma kon nispiċċaqat. Ippruvajt indaħħal biss kodba li iwessaw l-informazzjoni tal-ktieb u nispera li nħajjar, speċjalment l-istudenti li jkomplu jżidu l-informazzjoni tagħhom fuq l-istorja tal-Ġermanja u tal-Ewropa fit-tieni gwerra dinjija u affarijiet oħra. U hemm ukoll sintendi kodba famużissimi, ma nistax ma nsemmix
se questo è un uomo ta' Primo Levi. Ħajkolli waqfek hawn ma merru. Nieqfuha, hemm affarijiet oħra. Sinjali illi il-ħin għad dispożizzjoni tagħna. Il-ħin dejjem kontra tagħna. Nirringrazzjak. Nirringrazzja lilek tal-opportunità. Saħħit.